ShowOFF TV and more. Miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjartija għall-aktar pariri. Tuffieħ Valvenosta, tuffieħ tajjeb u sinċir. Il-wara nofsinhar it-tajjeb programm ieħor ShowOFF TV and more. Il-bira waqt il-programm kien hemm Marta Fenek. Max, li joħseb il-maintenance tal-appartament, he was in love with Marta. Ejja ftit miegħek ħa nintaqgħu ma' Marta. Waqt il-programm il-bira ħrajna lil Max li jfissa daqsxejn fuqek. X'taħseb? Ifhimni. Gustu. Makes the cut. Ħad nirt naddeħ minn ċerta test. All right. U dak il-ħabib tagħna Max. Hello. Max inti. Hello. Jew tagħmel il-radio dram. Sema tbija. Eż, go fen ukoll. Rajna riklam tiegħek waqt il-programm. Vera sexy, fejn ħadem? Għawdex, għawdex għandem. U rajnik tila bislow motion, mill-ilma. Xie kemm il-darba minn ta' dik il-bicċa? Dik il-bicċa fejet nom, propjament ġiet wara kollox, mhux l-ewwel. Le, tagħmilu ħafna drabi. Ma wertis, wertis kienet. Vera ġik sabiħ. Marta, minn hawn ftit żmien ieħor sejra tirrappreżenta lil Malta f'Miss Universe. Kifet ħares lejn din l-avventura? Le, looking forward ħafna. Palissa busy bil-preparament li rridu nagħmlu. Kemm fil-biss, kostum, hemm ħafna training, hemm ħafna affarijiet li rridu jsiru. Imma looking forward għal kollox. Looking forward għall-esperjenza. I'm sure li ħatkun esperjenza sabaħa ħafna. F'liema pajjiż ħatmur? Għadha pending. Suppost Filippini, però għadna nistennew konferm uffiċjali x'kien hemm daqsxejn tal- problemi, allora t-nistennew. Ma suppost Filippini. Jina immur fejn mur kontenta. St. Julian's hija r-rebbieħa ta' Miss Universe Malta 2016. U jiena nerġa' nasal fl-aħħar ta' programm ieħor passoltu nixtieq nirringrazzja l-isponsors tiegħi li kienu Calliope, Pandora, il-Privé u li Chevron Camilleri bil-prodotti Eva Garden għall-makeup. Saħħa u ntaqa' ma' komada. ShowOFF TV and more. Miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjartija għall-aktar pariri. Tuffieħ Valvenosta, tuffieħ tajjeb u sinċir. ShowOFF TV and more. Jirringrazzja lil Pandora, Calliope, JB Stores.